Dal-programm se jiġi mwassal lilkom mill-Bank of Valletta, MSV Life u Valletta Fund Management. Għamija l-avukat Stefan Grima fejn miegħu ser nitkellmu dwar aspetti legali relatati ma' servizzi finanzjari. Mill-għamija l-ġesmin kif kollilek, Stefan, insemmilkom nilqakom fil-programm. Stefan, kemm isuba diffiċli il-klijenti biex jifmu x'inhu ma' d-drittijiet tagħhom dwar il-kontijiet tal-żwieġhom jew tan-nisa tagħhom? So, mela ħa nibdew il-prinċipju ġenerali li meta xi ħadd għandu kont ma' bank ikun ovvjament li ma jkun il-bank. Il-prinċipju huwa li għandu dritt għall-informazzjoni l-account holder, mela l-persuna li fismu jew fisima hemm il-kont. Mela jiena jekk għandi kont fismi ma jistax nitlob informazzjoni fuq kont ta' xi ħadd ieħor. Anke jekk il-persuna l-oħra tkun il-mara tiegħi jew tkun ir-raġel tiegħi sakemm il-kont mhuwiex fismi jew fismi wkoll, mela jekk għandek kont fisem raġel u mara. Hemmhekk f'dak il-każ it-tnejn li hum għandhom dritt tal-informazzjoni. Kopja jew għandek ġi xaħwa pereżempju li għandhom kont flimkien jew ġi x'teħbieb whatever. Imma persuna li mhijiex waħd mill-account holders ma tistax titlob informazzjoni fuq dak il-kont. Issa mbagħad ikun hemm xi eċċezzjonijiet mela jekk inti għandek il-ġenituri sakemm għandhom tfal taħt is-16 sena jistgħu jitolbu informazzjoni fuq dak il-kont ta' li jekk ikun qed iħadmu it-tifel. Tifel jew tifla ta' 16 sena tista' tiftaħ kont fismu jew fisima. U x'għandhom jagħmlu klijenti meta tiġi nieqsa persuna li fuqha jkun hemm l-account tagħha wara l-mewt imbagħad xi jiġri fuq dak l-account? L-ewwel ħaġa ovvjament iridu jinfurmaw jibdew billi jinfurmaw lill-bank għaliex l-bank minn l-ebda sistema fejn ħajkunu jafu filgħodu kull min ġini es, mela l-ewwel ħaġa li jridu jagħmlu huwa li jinfurmaw il-bank għaliex il-bank kif jiġi infurmat jaqbad u jwaqqaf jimblokka l-kontijiet tal-persuna li ġiet nieqsa. Mbagħad jibda proċess fejn il-bank jara minn huma il-werrieta jew il-persuni li jkunu intitolati għall-flus li jkun hemm f'dawk il-kontijiet u mbagħad jirrilaxxa ġifieri ħallas il-flus li jkun hemm fil-kont lil dawk il-persuni. Ovvjament il-bank importanti li l-werrieta jinfurmaw lill-bank ħalli jekk pereżempju jkun hemm xi ħadd li għandu prokura. Mela jiena ġejt nieqes kontajt prokura lil xi ħadd, jekk il-bank ma jkunx jaf il-bank se jkun jaf mal-mewt tispiċċa l-prokura, ma jekk il-bank ma jafx bil-mewt ovvjament għalih il-prokura da valida. Però x'jiġri jekk fil-każ li toħroġ joħroġ ċekk fuq il-persuna li kienet nieqsa. X'jiġri f'dak il-każ mbagħad? Kett nitkellmu fuq jiena l-ġejt nieqes u kelli kont irċevejt ċekk pagabli lili, il-kont jista' jiġi depożitat f'dak il-kont ta' volja jkun imblukkat, x'min qed ngħidu mblukkat ikun imblukkat biex il-flus joħorġu minn ġol kont. Biex jidħlu mhijiex problema. Issa jistgħu jidħlu fil-kont, ovvjament flimkien mal-bqija tal-bilanċ ta' dak il-kont u mbagħad jiġu rilaxxati wans li l-bank jistabbilixxi min huma kif għedna l-werrieta li huma intitolati għall-flus ta' dik il-persuna. Huwa possibbli li xi ħadd jagħmel ċekk li l mbagħad jiena meta niġi biex inħallas inkun nista' nuża dan iċ-ċekk partikolari? Xi ħadd li jagħmel ċekk lili, mbagħad jiena nuża biex ovvjament inħallas il ħadd ieħor nuża l-istess ċekk. Iva, inti l-kelma teknika hija li tiġġirah. Eżatt. Mela jekk jiena xi ħadd jagħmel ċekk pagabbli lili, jiena nista' niġġirah il-kelma bl-Ingliżi għal endorsement inti tiffirmaħ fuq wara meta tiffirmaħ fuq wara. U mbagħad dak tista' tgħaddih lil xi ħadd ieħor illi jista' jsarfu jew inkella jerġa' jiġġirah lil xi ħadd ieħor. Però hija rakkomandata jew iktar riskjuża? Għajrek, ċekkijiet in ġenerali huma xiftit riskjużi, ġifieri llum ċekk huwa xi ħaġa maqjusa bħala pjuttost xiftit antika f'Malta u forsi fil-pajjiż ta' madwarna daqsxejn iżjed popolari jekk naraw f'pajjiżi nordiċi l-użu taċ-ċekks inqata mhux kompletament, kważi kompletament. Għaliex fiċ-ċekkijiet għandek daqsxejn iżjed ta' problema ta' falsifikar ta' firem. Forsi ħafna hemm ħafna minn daw l-iskems internazzjonali illi jkunu jinvolvu falsifikar ta' firem. Illum għandna sistemi fej taħlas il-sistemi moderni jużaw cards illi s-sigurtà ovvjament xejn huwa perfett fid-dinja, imma s-sigurtà
il-livell ta' sigurtà fil-kards hija ħafna iżjed għolja milli wieħed juża ċekkijiet. Ġifieri iva wieħed jista' juża ċekkijiet irid iżomm f'rasu li l-possibilità sfortunatament minn żmien għal żmien ikun hemm dawn il-każijiet illi jkun hemm frodi jew serq ta' ċekkijiet li jintużaw għall-frodi. U tista' toħroġ checks li ngħidulhom post-dated? Legalment wieħed jista' joħroġ ċekk li jitħallas iżjed tard. Ħafna drabi, ħafna mill-banek imbagħad meta inti tiftaħ current account kont kurrenti illi minnu inti tista' toħroġ il-ċekkijiet, jgħidulek toħroġ ċekkijiet illi huma post-dated, jiġifieri waqt illi legalment tista', il-banek anke minħabba dan meta wieħed imur jippreżenta ċekk ħajkun hemm diversi nies huwa faċli li biżvista iċ-ċekk jispiċċa jitħallas qabel allura idealment m'għandux isir dak il-mod, jiġifieri jekk wieħed irid jagħmel pagament f'data futura hemm sistemi oħrajn li jistgħu jintużaw biex isir hekk. Ċertu ċekkijiet ikollhom istruzzjonijiet one or both to sign, xi fisser dan? Kwallum jistgħu jkunu anke kontijiet one or both to sign, mela one jekk inti anyone to sign, mela jekk inti dan huwa sitwazzjoni fejn inti għandek iżjed minn account holder wieħed, minn għandek tnejn, tlieta, erba' kemm ikollok account holders daw jistgħu jiftehmu sma. Jew irid jiffirma kulħadd biex joħroġ pereżempju ċekk. Jew inkella jista' jiffirmaw jekk għandek tnejn min-nies wieħed jew ieħor għal ikun iżjed prattiku. Jekk għandek erba' min-nies jistgħu jiftehmu illi tnejn minna huma biżejjed li jiffirmaw tnejn minna biex joħroġ iċ-ċekk. X'individwi jagħżlu wkoll jużaw cards ta' terzi persuni din tmur kontra l-regolamenti? Iva, dik hija xi ħaġa. Imma xi kultant meta jkun hemm eżempju r-raġel jieħu l-kart tal-mara mbagħad jiffirma fis-sema. Issa din mhux suppost li jsir hekk. Ġifier waħda mill-tkellimna fuq is-safety features tal-cards, waħda minnhom hija li inti jkollok il-pin number. Issa il-card hija sikura daqskemm tippermetti inti li ssir jekk inti l-pin number li qed hemmhekk bħala security tibda ttieħ lil persuni oħrajn, mela hemmhekk qed tnaqqas is-sigurtà. Anka suppost li inti l-pin number timmemorizzah, jekk inti l-pin number tħallih jiġri fuq biċċa karta ħdiq mal-kard, hemm iċ-ċans li jekk inti titlef il-portmoni u l-handbag fejn għandek jintilef kollox f'daqqa. Allura l-ħalli li jsibhom ħajsib il-bieb miftuħ kompletament u għandu l-pin u jista' jmur jiġbed u jagħmel li jrid. Ġifieri hija importanti li ma tħallihx viċin il-kard. Tista' timmemorizzah jekk titilfu problema jibatulek pin number ġdid u ovvjament li l-pin ma tagħtihx lil ħadd ieħor. Rigward is-sekwestru x'impatt ħalli fuq il-klijenti jew il-kontijiet? Sekwestru nispjegaw x'inhu sekwestru huwa ordni ta' ordni, mela jkollok ordni li tagħti ordni lill-bank biex jissekwestra mela jaqbad il-flus li jkollu klijent partikolari. U l-bank imbagħad huwa obbligat li dawk il-flus jiddepożitom il-qorti għandu perjodu ta' żmien, dak il-perjodu ta' żmien il-bank irid jiddepożitom il-qorti. Ġifieri fil-prattika jfisser li l-bank li jirċievi sekwestru kontrija jrid jaqbad jifriża il-kont tiegħi, jieħu flus daqskemm titlob il-qorti u mbagħad jiddepożitom il-qorti. Nitkellmu ftit fuq il-prokura, x'inhi d-differenza bejn prokura ġenerali u prokura bankarja? Prokura hija autorizzazzjoni, instruction, illi jagħti klijent u Malta huma popolari ħafna. Mela għandek prokuri ġenerali fejn jiena nagħti autorizzazzjoni lil xi ħadd biex jagħmel dak kollu pereżempju li nista' nagħmel legalment jiena. Mbagħad għandek dawk li hom prokuri speċifiċi li huma awtorizzazzjoni speċifika biex nagħmel xi ħaġa waħda partikolari, pereżempju biex niġbed minn kont jew inkella biex inbih proprjetà partikolari. Hawnhekk ukoll tajjeb li noqgħdu ftit attenti għaliex il-prokuri kultant hemm tendenza li wieħed jagħti irid jagħmel prokura speċifika pereżempju lil xi ħadd biex isarraf ċekkijiet. Għaw it-tendenza li jintużaw prokuri li huma daqsxejn iżjed ġeneriċi, mela apparti li inti tista' tagħti prokura lil xi ħadd fejn inti għandek hemm niżel li jista' jsara fiċ-ċekkijiet mingħajr ma tkunx tkun qed tagħti każ għaw ċertu prokuri li huma standard ikun fihom ħafna authorizations u tispiċċa tagħtih prokura biex jagħmel
ibiħ propieta, per eżempju. Ġifieri tajjeb li wieħed joqgħod attent u jitkellem man-notarju mal-avukat tiegħu biex ikun ċert li l-prokura li ħadd intuża propju tkopri biss dak li jixtieq jagħmel il-persuna qed jagħti l-prokura. Grazzi ħafna Stefan, aħna issa ħanifqu għal-waqfa qasira ta' riklami flusek jerġa' jkun magħkom minn hawn u ftit tal-ħin ieħor b'qgħu magħna.